Ftit jista' jkun kredibbli il-Partit Nazzjonalista meta iparla dwar l-għoli tal-ħajja meta mill-Gvern żied il-piżijiet iktar minn kemm kienu żdiedu f'kull pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Dan intqal mill-Partit Laburista b'referenza għall konferenza l-aħbarijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista dwar dan is-suġġett it-tlieta wara nofsinhar. Il-Partit Laburista fakkar f'kif illum il-Gvern mhux biss jirrikonoxxi l-isfida tal-inflazzjoni iżda jaħdem fuqha kontinwament huwa proprju għalhekk li Malta għandha l-inqas rata ta' inflazzjoni mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Partit Laburista rimarka li mijiet ta' miljuni ta' euro qed jiġu investiti għal dan il-għan. Dan huwa differenti sew mill-politika tal-kap nazzjonalista Bernard Grech li on record qal jekk il-prezzijiet jiżdiedu barra jiżdiedu f'Malta wkoll. Ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern ħa inizjattivi oħra biex jassisti f'setturi bħal dak tal-qmugħ u ċ-ċereali u s-sajjieda fost l-oħrajn. Fl-istqarrija l-Partit Laburista qal ukoll li dan kollu qed isir fl-istess ħin li l-Gvern adotta politika li żżid id-dħul tal-familji bit-tnaqqis fit-taxxa u żidiet fil-pensjonijiet iċ-Children's Allowance u l-in-work benefit fost l-oħrajn. Intqal ukoll li l-Partit Laburista fil-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla u jinvesti fin-nies bħalma għamel bis-70 miljun euro allokati lill-familji minn barra dawn l-inizjattivi u oħrajn.